minn dan il-ħsieb għal għandek niġri, ja verġni u għom tiegħi. Għandek niġi, qudiemek noqgħod, midneb u niedem. Ja qom liben ta' Alla magħmul bniedem. La tistmerx u jibdew jikkritikaw. Imma din il-mara tgħid bejna u bejn ruħha le mhux se ngħid xejn ħażin fuq ħadd. Ira u tixxieklu ta' qalb ħelwa. Il-kelma ħini u imbierek is-sinonimu ta' qaddis għax tesprimi kif il-persuna fidila lejn Alla u li tgħix il-kelma tiegħu tilħaq fl-għotja tagħha nfisha il-veru veru. Minkejja li kliem Ġesu jista' jidhrilna poetiku ma tiegħu. U jaħseb li meta dan il-ġid ikun fil-periklu, it-tifsira kollha ta' ħajtu fuq din l-art tiġi fix-xejn. Ġesu nnifsu qalulna dan fil-parabola tal-għani iblaħ, meta tkellem fuq dak ir-raġel li tant kien ċert minnu nnifsu li bħal wieħed iblaħ ma ħasibx li seta' jmut dakinhar stess. Il-ġid ma jtina ebda ċertezza, anzi, meta l-qalb tħossha għanja, tant tkun mimlija biha nfisha li ma tħallix wisa għall-kelma ta' Alla, għall-imħabba tal-aħwa, u lanqas biex tgawdi ħwejjeġ iżjed importanti fil-ħajja. Hekk inkunu niċċaħdu minn ġid ikbar. Għalhekk Ġesu jsejjaħ ħinja lil foqra fl-ispirtu li għandhom qalb qajra fejn jista' jidħol il-mulej bil-ġdid biex jkunu perfetti. Imma ħellu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati sa 77 darba. Tajjeb li aħna l-kol eżerċitu ta' maħbura. Il-ħnina ta' Alla ħarset lejna l-kol. Jekk sinċerità nersi lejn il-mulej u nirfinaw is-smijiet tagħna, aktar xi darba se nisimgħu din xawtira. Ma kienx il-iżjed ukoll ħerna s-sirventi il-ħajnejjiet għal-minandu qalb sempliċi, safja, la tilfissa, għax qalb li taħtmu ma tħaddix tidħol fil-ħajja tagħha xi ħaġa li terdu imħabba. Tibda jfira jew qiegħda fil-periklu. Il-Bibja il-qalb
Maria, per grazia mia, il volete, e per cain che vostre ne sanno, vuoi dire che trovo tanto stia Gesù. Anziché Maria, Maria, Dio Maria, ma nirċievu fuqna il-barka ta' Ġesu biex inġabru fid-djarna b'dan Ġesu f'qalbna għax dak li Marija tixtieq minna. Tressaqna li jibina biex Ġesu jbierek il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. U l-familja ma speċjali hija tant għażiża wkoll għal Marija. Grazzi fisem il-Provinċja Patri Lesji, fisem Patri Paul, Patri Raymond, Patri Konstantin u Patri Saver, il-komunità Agustinjana hawnhekk fir-Rabat, minn qalbna lil kulħadd. Grazzi. Mulej jkompli jibierek il-għaqda ta' bejnietna. Fil-programm kien hemm miktub li dan il-pellegrinaġġ, dan il-moment sabiħ li għexna flimkien lejla, kien propjament biex nitolbu għall-għaqda fil-Knisja.
u mod speċjali għal bżonnijiet tal-Papa Franġisku. Għaliex fejn hemm l-għaqda hemm Alla. U ma nistgħux aħna bħala Knisja ngħixu mifruqin. Għaldaqstant inkomplu nitolbu lil-Onna Marija sabiex tbierek u taqgħad lilna l-kol iż-żara fil-għaqda ta' bejnietna. Din żgur hija x-xewqa ta' Marija u kif ukoll ix-xewqa ta' bina Ġesu. Grazzi lil kulħadd il-mulej ikompli jixħed fuqna il-barka tiegħu li sejri nirċevuha issa biex naħduha magħna u nozzuha nibsu għalja fil-qalb tagħna u fil-familji tagħna. Il-barka ta' Ġesu. ايوه Din hemm